Il-ballu, avveniment li naqraw dwaru fil-ħrejjef meta nkunu iżgħar. Iżda dak ta' wissu fil-Palazz tal-Verdala jattira mijiet ta' kull sena. Għall-appuntament annwali fl-ewwel sibt ta' wissu ta' din is-sena kienu iktar minn 700 l-persuni li attendew. Dan f'avveniment li mhux biss joffri atmosfera unika u divertiment, iżda jiswa biex tkun mejjuna l-Malta Community Chest Fund. Fil-ftuħ tal-ballu, il-Markeżino Daniel De Petri ta' Staferrata mill-Kumitat Organizzattiv qal li dawk li żaru l-ballu ta' din is-sena għenu biex jinġabru iktar fondi għal fondazzjoni tal-Community Chest Fund, ġest li ġelu jħossu onorat li jmexxi l-organizzazzjoni tal-avveniment annwali. Il-President Mary Louise Colejro Preka qalet li l-preżenza ta' dawk kollha f'dan il-palazz storiku juri l-impenn li l-poplu għandu lejn il-ħidma tal-fondazzjoni li ta' kull sena tgħin tant lil dawk li huma fil-bżonn. Qalet li l-fondazzjoni għandha mira li toħloq kultura ta' paċi, ħarsien u solidarjetà l-espressjoni ewlenija tal-poplu Malti. Għaliex bekk il-messaġġ ta' da ikun ħafna iktar b'saħħtu.